fi żmien ma nafx tiftakruhiex. Dik, il-grilja. Ħadida. Jien għandi, m'għandix toaster, bit-toqob. Bdik bit-toqob u bil-handle ħamra tiftakruha. Ija. Konna nitfawa fuq in-nar. Jien għandi, minna għandi. Titfa. Kienet, ħanfemkom. Issa kett tara kaxxa tal-ħadid. B'handle u l-handle kien ikun aħmar. Imbagħad kienet tkun kollha toqob, titfaħħa fuq in-nar u Fuq in-nar, fuq in-nar, fuq in-nar. Imbagħad titfa' biċċa ħobs tal-Malti. Tal-Malti. Titfaħħa u mhux issir lektos titqarqax. Jien m'għandix. U mbagħad taqbad il-butir. Il-butir kważi tista' Dak tfala il-ħin, bil-kuċċarina dak hekk. il-ħin, dak il-ħin. u ti- Tajba. Kont inħobb dik it-toast li jiġi triangle. Dak huwa Close l-close. toast. Close toast. Għax il-kantunieri jiġu maħruqin. Żmien tal-iskola niftakar. Dak tajjeb. Dak meta kienet fl-iskejjel Pocket toast tista' dak. tagħmel dawk l-affarijiet. Tiftakar illum Kamili, ma- illum jarrestawk. naħseb. Allerġini. Jiena meta konna naħdem l-iskola konna millhom toast it-tfal. Mhux probabbli arrestata Le, tispiċċa jgħidulek. Għalhekk illum. Il-close toast. Għalhekk għadhom jimmissu. Konna namlu ħafna, Ma eżempju reġgħux il-ħadd nagħtu fil-għaxija ma jkollix jekk tissajjar u kulħadd jieħu close U toast tista' u kappesu. u tista' tagħmel affarijiet kbar bil-close toast. Eżempju jiena hekk titfala il-butella bin-n imma. Tiġi ħelwa. Jew inkella jekk eżempju titfala jien naf Salami. salami u tagħmilha naqa ketchup. tiġi sa pizza. Pizza, to. Hekk hemm. Illum nagħmel waħda. Tajba. Nieħu fil-għaxija. Ja għandi toaster. M'għandix toaster. Mela ma tikolx int fil-ġejja. Nieħu, l-ewwel nħu plastikel, Tipo. il-bira ħattaġin. U toast wara. Mela, u toast ġifieri nħu nofs ħobża. Toast xildax. Vera, vera. Eżatt. Neqpa nieżel.